Kull wieħed u waħda minna għandu diversi talenti li Alla taħħomna sabiex nagħmlu użu minnhom għal ġid tagħna u għal ġid tal-oħrajn. Il-Papa Franġisku f'wieħed mid-diskorsi tiegħu għamel riflessjoni ferm sabiħa fuq l-istorja ta' Kajin u Abel. Meta Alla jistaqsi lil Kajin, Kajin, fejn huwa hu? Il-Papa jirrefletti u jgħid, ħafna minna, ibda minni, aħna aljenati. Maħniex aktar attenti għad-dinja li qed ngħixu fiha. Ma neħdux ħsieb. Ma nħarsux dak li Alla ħalaq għal kulħadd. U lanqas aħna kapaċi li nieħdu ħsieb ta' xulxin. U meta dan id-diżorjentament jitferrex mad-dinja kollha, iwassal għal traċedji kbar. Qegħdin ngħixu f'dinja maġna, mimlija teknoloġija u bombardjati b'messaġġi differenti. Tgħid qed insiru naċċettaw kollox. L-espressjoni tal-Iskrittura għax la sibtek sħun u anqas kiesa jien qlajtek minn ġofija, din ser tibda tottalina. Inżommu xejn f'moħħna li Alla ma jippretendix iktar milli nifilħu. Ma jeħtieġ li nagħmlu xi ħaġa, dak li nifilħu. Niftakru fil-parabola tar-raġel tal-maħżen, fejn Alla lir-raġel li kien ħażen ħafna ġid għalih innifsu qallu, iblaħ, dal-lejl tkun mitlub trot ruħek u kull ma ħejjejt ta' min ikun. Hekk jiġrilu min jaħżen għalih innifsu u mhux għanima Alla. Ġesu darb'oħra qalilna wkoll, tagħmlux għalikom teżori fuq din l-ard fejn is-salitu l-kamla itemmu u fejn il-ħallalin jiftħu jisirqu. Aħsnu teżori fis-sema fejn u la s-susa u la s-sadid ma jħassar u fejn il-ħallalin la jiftħu u anqas jisirqu għax fejn hu ġidek hemm tinsab qalbek ukoll. Għalhekk f'dan il-mument ta' talb li ser nagħmlu flimkien ejjew nirriflettu ftit dwar kif qegħdin ngħixu l-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu u nirriflettu ma' San George Prekam li fil-kitba tiegħu l-oġġett wieħed tal-ħsieb jgħid lil Alla naħseb fik għax ma nistax ma naħsibx fik billi kollox jerfani fik. Ngħidu flimkien wara kull invokazzjoni, ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Jekk nara lil min iħen naħseb fik u ngħid ġo qalbi kemm iżjed ħen int li ħlaqtu. Ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Jekk narawhom tieħu ħsieb ulieda naħseb fik u ngħid f'qalbi kemm iżjed tieħu kura inti tal-ħlejjaq tiegħek. Ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Jekk nara iben jirrikorri lejn missieru fi kwalinkwa bżonn u missieru malaj jilqgħu, naħseb fik u ngħid f'qalbi kemm iżjed int li ħlaqtu tilqa' malaj lil min jirrikorri lejk. Ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Ma' kull bniedem li miegħu niltaqa' naħseb fik għax nara fih xbija tiegħek. Ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Meta nara l-umiltà u l-innoċenza fiż-żgħar, naħseb fik li intant titpaxxa bihom. Ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Meta nara l-fjuri, naħseb fik x'injien żgur u perswas li ħadd ma jista' jagħti l-kulur, il-fwieħa u l-forma fil-ħajja. Ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Jekk nara tjur, l-annimali u l-insetti, naħseb fik li minnek waħdek u permezz tiegħek waħdek hemm il-ħajja. Ikun imbierek is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Ejjew nippruvaw mill-lum sa għada nirrepetu ta' spiss din il-ġakolatorja
sabiex niftakru falla tagħna li tant taħobna. Sinjur Alla, kemm jiena obbligata lejk. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Ngħiduha flimkien. Sinjur Alla, kemm jiena obbligata lejk. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla.